Airport Impressions varaw video mużikali ġdid tal-kanzunetta Star Signs li tagħmel parti mit-tieni album tagħhom Mariet. It-tnedija tal-video saret il-ħamis fil-għaxija f'pub f'San Ġiljan fejn il-band offrit atmosfera vibranti lil dawk preżenti. Il-filmat jirrakkonta storja mill-ħabs li tmur lura snin 70 fejn 3 ħabsin jibnu relazzjoni mużikali mal-gwardjan tal-ħabs. Bi-stil country rock u b'elementi klassiċi Star Signs meqjusa bħala silta b'saħħitha ħafna mill-album tal-Airport Impressions. Fil-fatti għat-tielet kanzunetta li ħarġet mill-album Mariet wara Hymns of June u dik aktar riċenti Berlin. Din tal-aħħar rebħet il-band lokali unur prestiġjuż f'kompetizzjoni internazzjonali fl-Amerika fejn id-diska klassifikat fl-ewwel post. Intant il-kantant ewlieni tal-band Errol fisser kif kull membru tal-band kien ħerqan biex joħroġ din il-kanzunetta li fi kliemu għandha sinifikat speċjali għall-Airport Impressions. Dan għaliex hija ispirata mill-mumenti sbieħ li l-band għaddiet minnhom tul il-vjaġġ mużikali tagħha. Minħat tiegħu Jean-Pierre Gatt esprima l-unur tiegħu li għal darb'oħra dderiġa l-video mużikali tal-band Maltija. Dan wara li kienu wkoll il-moħħ wara l-immaġni tas-silta tant popolari Walk With Me.